Madwar xahar qabel il-Gvernu mistenni jressaq il-budget għas-sena d-dieħla, il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna ppreżenta d-dokument ta' qabel il-budget bit-tema lejn ekonomija sostenibbli. F'konferenza tal-aħbarijiet ġewwa l-Borza ta' Malta, il-Ministru Cicluna sostna kif il-messaġġ ewlieni wara dan id-dokument huwa wieħed ta' serħan il-moħħ u li l-Gvern jinsab wara kulħadd, speċjalment dawk li ntlaqtu b'mod negattiv mill-pandemija. Id-dokument imsejjes fuq xejn inqas minn 10 pilastri jitratta s-sosten ta' setturi ekonomiċi eżistenti, il-ħarsin soċjali, titjib fl-infrastruttura, ħarsin tal-ambjent u l-governanza tajba flimkien mal-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus. Spjega kif l-ewwel parti ta' dan id-dokument jispjega kif il-kriżi finanzjarja kkawżata mill-pandemija COVID-19 sabet lil Malta preparata. Il-Ministru Cicluna spjega kif is-suċċess ta' kif il-Gvern iġġielet il-pandemija mill-lat ekonomiku wasal grazzi għall-għaqal li bih ħadem il-Gvern fl-aħħar snin. Fosthom il-ħidma tiegħu sabiex naqqas id-deficit u d-dejn li kellu pajjiżna u li wasal taħt amministrazzjonijiet preċedenti. Ħafna xebgħu jisimgħu bil-kelma surplus, illum jafu xi tfisser. Jiġifieri huwa minnu illi issa li inti qed tiffaċċja l-kriżi tittara xi strumenti sa tuża, naqqas jew ma tnaqqas it-taxxa, iżżid jew ma żżidx il-konsum, qiegħed tagħmel eċetera. L-industrija x'tip ta' għajnuna, dawk iva. Imma il-parti l-kbira kellha tkun fil-preparazzjoni jew inkella fil-pajjiż jew l-ekonomija li tkun ippreparata li għandha l-ispazju, għandha l-ossiġenu biex imbagħad tagħmel li trid tagħmel. Il-Ministru Cicluna ta' rendi kont tal-miżuri li ġew imħabbra fil-pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika li ħabbar il-Prim Ministru f'Ġunju li għadda. Għalli riżultat ta' dawn il-miżuri jidħul tal-ħaddiema fit-tieni kwarta din is-sena kien protett mid-daqqa ekonomika tal-COVID-19 hekk kif il-pagi u s-salarji jiżdiedu b'55 miljun euro meta mqabbla mal-istess perjodu tas-sena 2019. Semma li dawk li xtraw bjew il-proprjetà bejniethom ifrankaw madwar 21 miljun euro f'taxxa mifruxa fuq madwar 2400 kuntratt. Id-differiment tat-taxxa sal-aħħar ta' Mejju laħħaq is-60 miljun euro, filwaqt li sal-aħħar ta' Ġunju 13 kumpanija u 237 negozji żgħar u medji ibbenefikaw mill-iskema tas-sussidju fuq l-interessi. Qal l-akbar għajnuna finanzjarja ngħatat bil-ħlas tal-pagi li sal-aħħar ta' Lulju laħqet il-160 miljun euro u li minna bbenefikaw madwar 79,500 ħaddiem, 11,400 ħaddiem li jaħdem għal rasu u madwar 4,200 kumpanija. Sostna wkoll li tkabbir ekonomiku li kisbet Malta sena wara sena wasal għax pajjiżna qatt ma fissa aspettattivi għolja li qatt ma setgħu jintlaħqu. Saħaq kif dan kien wieħed minn fost ħafna żbalji ta' amministrazzjonijiet preċedenti nazzjonalisti hekk kif iffissaw miri u aspettattivi għoljin li malli ma ntlaħqux waslu għal nuqqas ta' fiduċja fl-ekonomija Maltija. Għallu kol kif dan il-Gvern ma jixtieqx iżid it-taxxa, allura spjega li d-deficit tas-sena d-dieħla jrid ikun wieħed sostenibbli sabiex nibqgħu bl-istess pjan ta' taxxi. Pajjiżna ma jixtieqx iżid it-taxxi u għalhekk se nkunu attenti illi id-deficit li nagħmlu għas-sena d-dieħla ma jissarrafx f'deficit għall-futur. U allura inkomplu bil-sistema ta' taxxi li għandna u ikunu biżżejjed biex narġaw nagħmlu break-even fis-snin ta' wara. Intant fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela għall id-dokument ta' qabel il-budget juri li Malta mixja il-qudiem mis-suċċess li diġà nħoloq brabta ma' reazzjoni tal-Gvern għall-imxija u l-effetti ekonomiċi li ħallit. Għalli pajjiżna qed jibni l-pedamenti għal żvilupp aktar sostenibbli li jassigura li jkollna għad aħjar. Id-dokument ta' qabel il-budget ġie ppreżentat ukoll fl-laqgħa tal-Kabinett li saret l-4 filgħodu.